Esibizzjonijiet, workshops varji u taħdidiet sabiex jiżdied l-arfin dwar diversi materji, kunċerti, films u ħafna affarijiet oħra. Dan kollu se jkun inkluż fil-programm ta' Spazju Kreattiv għall-2023-2024, programm li jieħu l-udjenza fi vjaġġ mill-isbaħ f'diversi aspetti tal-kreattività. Staġun ġdid li għandu aktar minn 520 avveniment li jinkludu 15 il-forma kreattiva differenti, kollha mogħtija nħajja minn madwar 350 artist. Waqt it-tnedija tal-programm ta' Spazju Kreattiv iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Kreattività Rupert Cefaj sostna li se jibqgħu jipprovdu opportunitajiet u appoġġ lil dawk li se jkomplu jagħtu forma u jisaħħu s-settur kreattiv ta' Malta fis-snin li ġejjin. Cefaj qal li dan il-programm kien jirrikjedi ħafna ħidma sabiex isir realtà, iżda meta tibda tara riżultati ta' sbieħ ikun ta' sodisfazzjon kbir. Min-naħa tiegħu id-direttur artistiku ta' Spazju Kreattiv Daniela Zoppardi spjega kif Spazju Kreattiv baqa' l-promotur ewlieni tad-dibattiti inklusivi u d-differenzi kreattivi u soċjali konvinċenti. Dan fil-waqt li dan il-programm se jkompli joffri opportunitajiet sabiex il-kollaboraturi jisaħħu il-ħiliet tagħhom f'ambjent professjonali. F'dan l-istaġun il-programm huwa mfassal b'mod maħsub sabiex jilqa' lil kull ġenerazzjoni u jiżgura li kull anzjan bl-esperjenza tal-ħajja u kull adult żagħżugħ mimli enerġija isibu posthom fuq il-mejda tal-kreattività. Għat-tfal hemm wirjiet li jsaħħru u attivitajiet li jinvolvu fihom taħt il-varjetà li joffri l-istaġun tant popolari ta' Zigużajk. Il-programm għall-2023-2024 ta' Spazju Kreattiv huwa stedina miftuħa għal post li fih il-kreattività m'għandix limiti fejn il-komunità, il-kreattività u d-diversità kulturali isiru ħaġa waħda bla xkil.